Il-prosekuturi u l-prokuraturi legali fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali se jibbenefikaw minn ftehim kollettiv ġdid li huwa l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu wara li ntlaħaq qbil bejn l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-UHM Voice of the Workers li tirrappreżenta lil ħaddiema. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fil-Belt Valletta li fiha ġie spjegat li dan il-ftehim se jiżgura li l-istess uffiċċju se jkollu fih danu avukati motivati, imħarġa u impenjati biex jaffaċċjaw l-isfidi attwali u li ġejjin. Fil-fatt, l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg saħqet il-prinċipi li jħaddan dan il-ftehim kollettiv huma l-investiment, iż-żamma u tmexxija l qudiem tal-uffiċjali li diġà qed jaħdmu fl-uffiċċju kif ukoll sabiex ikompli attira nies esperjenza sabiex bħal uffiċċju ikompli għaddej bil-ħidma. Il-ħsieb wara il-collective agreement huwa bażikament sabiex ninċentivaw u inħeġġu l-uffiċjali tagħna biex jagħtu output dejjem kif jixraq u bħala servizz għal nies tagħna, għaċ-ċittadini u sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikunu strument fil-qasam tal-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja Kriminali. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Josef Vella, spjega li dan il-ftehim kollettiv ikopri sal-2024 u se jtejjeb il-kundizzjonijiet u l-pagi tal-professjonisti legali. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tkellem dwar l-importanza ta' dan il-ftehim kollettiv u sostna l-ħtiġa tiegħu biex madwar 50 professjonist legali li se jgawdu minnu jaqdu dmirhom bl-aqwa mod possibbli u fl-interess tal-ġustizzja. Huwa fakkar ukoll kif l-aħħar snin il-Gvern żied fl-investiment fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali b'mod sostanzjali, tant li mis-sena 2020 sal-lum ġiet irdupjata l-allokazzjoni ta' fondi biex bekk illum l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għandu allokati l fuq minn 3,5 miljun euro. Il-Ministru Jonathan Attard qal li dan l-investiment iħall il-frott tant li tul din is-sena inħarġu 288 setta artikoli, 38 qatt ta' akkuża u mill-2022 sal-aħħar ta' Novembru ta' din is-sena l-uffiċċju jistitwixxa 135 kawża kriminali. Roddejt ħajru ukoll lill-professjonisti legali f'dan l-uffiċċju, partikolarment għall-impenn li wrew flimkien ma' entitajiet oħra biex pajjiżna fost l-oħrajn joħroġ mill-grey listing. Kif ukoll b'dak li għandu x'jaqsam ma' prosekuzzjoni ta' reati li xokjaw lil pajjiż u li rajnihom fl-aħħar isiru l-passi neċessarji biex tibda ssir ġustizzja fuqhom. Preżenti għall-iffirmar tal-ftehim kollettiv kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Joyce Cassar, is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja Johan Galea, kif ukoll ħaddiema fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u rappreżentanti tal-Industrial Relations Unit fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru.